L-irwol tal-Kummissarju tal-Annimali ma jidħolx f'dan il-punt tas-sitwazzjoni għaliex il-Kummissarju tintervjeni jekk l-awtoritajiet ma jeħdux il-passi neċessarji. Hekk iddikjarat Elisim Bezzina l-Kummissarju għall-ħarsien tal-annimali b'referenza għal każ tal-4 iljuni u pantera li jinstabu f'kundizzjonijiet ħżiena fin-naxxar. Bezzina spjegat li bħala Kummissarju qed tistenna il-pass illi jmiss iżda wkoll li l-Istat issa jara l-istampa kollha f'każ ta' annimali kbar bħal dawn sabiex mhux biss jiġu evitati sitwazzjonijiet ta' dan it-tip imma anka tiġi evitata xi traċedja li jista' jkun isseħħ ġala darba jaħrab xi annimal eżotiku. Fuq dan il-każ partikolari qed nistenna biex jitħabbar x'way forward sa jieħdu il-VRD. Id-deċiżjoni hija tagħhom ultimately qed nistenna biex niġi informata x'inhi il-way forward fuq dan il-każ partikolari. Però il-big picture li tinteressani ħafna iżjed hi x'sa nagħmlu x'passi sa jieħu l-Istat biex din is-sitwazzjoni ma nerġgħux insibu ruħna fiha. Nafu illi hemm annimali ta' dan it-tip fir-residenzi u f'postijiet illi aqas nafu bihom, allura għandu jsir pjan fl-opinjoni tiegħi biex dawn l-annimali jiġu reġistrati biex almenu l-awtoritajiet ikunu jafu bihom u nkunu nistgħu nżommu għajnejna fuqhom u nevitaw li nerġgħu nsibu ruħna darna mal-ħajt kif sibna ruħna issa jew alla ħares qatt għax hija realtà possibbli ħafna jaħrab xi wieħed minnhom u tonħoloq traċedja ta' tip ieħor. Jidher li sa issa id-Direttorat tas-Servizzi Veterinarji ħal passi li seta' iżda qed tistenna l-passi illi se jkunu qed jittieħdu fil-jiem illi ġejjin. Ir-rwol tal-uffiċċju tiegħi ma jidħolx f'dan il-punt tas-sitwazzjoni għaliex ir-rwol tal-Kummissarju hu biex jinvestiga jekk fil-każ jidher illi l-awtoritajiet ma jkunux ħadu l-passi meħtieġa meta jinqala każ bħal dan. Issa qed jidher illi malli ġie rrapportat il-każ l-awtoritajiet responsabbli li f'dan il-każ huma l-VRD ħadu l-passi neċessarji b'mod immedjat. Bil-Kummissarju tispjega li passi immedjati li għandhom jittieħdu huwa li l-ewwel jinstab is-sit ta' dawn l-annimali imbagħad jitħarrek skont ma tippermetti l-liġi filwaqt li tenniet li l-Istat huwa obbligat li jsib post adekwat għalihom. L-Istat huwa obbligat li issa li nafu bihom inpoġġuhom jew insibulhom alternattiva ta' fejn joqogħdu biex ikunu qed jinżammu tajjeb. Issa jekk din l-alternattiva tkun x'imkien f'Malta jew barra minn Malta hija xi ħaġa li l-awtoritajiet iridu jiddeċiedu skont l-options li jkunu sabu. Illi jintbagħtu barra kif għadlek qabel hija probabbli l-aħjar soluzzjoni għal dawn l-annimali. Xejn Riolo għal Net News.